Sheep's Bodies hija wirja tal-arti li tinkludi kemm il-tpinġijiet tiegħi u kemm il-kidba tal-ara kallejja. Flimkien qed nippruvaw nesploraw kunċett ta' individwalità. L-individwalità li llum il-ġurnata saret dejjem iktar diffiċli bil-mod kif niġu marqa minn informazzjoni kemm fuq l-internet u kemm waqt li qed ngħixu naturalment. L-informazzjoni kollha jiġi parti minnha anke jekk ma nfittxuhx minn jedna. F'din il-wirja qed nippruvaw nesploraw kif dan jista' wkoll jaffettwa il-mod kif aħna naraw lil nfusna, anke nintilfu il-mod definit ta' kif naraw lil nfusna. Dawn għandna 4 spazji fi spazju kreattiv fejn aħna esplorajna il-mod ta' kif ninbidlu. Nibdew minn sensazzjoni mill-ewwel kamra u ma' kull kamra tinbidel din is-sensazzjoni. Din il-wirja miftuħa sa nofs Jannar u l-hemm tartura jebxejn.